Fl-ewwel ġimgħa mindu l-Awtorità tad-Djar bdiet topera bħala regolatur tas-suq tal-kirijiet privati kienu madwar 7,000 persuna li aċċessaw is-sit sabiex jirreġistraw il-kuntratti tal-kirijiet jew li jagħmlu kuntatt mal-Awtorità tad-Djar. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid McKay fisser rispons bħala pożittiv u inkoraġġanti fejn qal li l-pubbliku wera interess fil-benefiċċji li toffri din il-liġi. Semma li kienu ma' 6,400 ruħ li aċċessaw is-sit fil-waqt li madwar 700 oħra għamlu kuntatt bit-telefon jew permezz tal-midja soċjali fuq il-paġna l-ġdida Rent Registration Malta. Is-Sur McKay qal reġistrazzjoni hija faċli ħafna biex issir. Qal li sit il-kera jrid jagħmel dan f'perjodu ta' 10 ijiem mindu jiġi ffirmat il-kuntratt li jrid jinkludi d-dettalji tal-proprjetà li tinkera, iż-żmien li għalih il-proprjetà se tinkera, jekk il-kirja tistax tiġġedded, l-ammont ta' kera u kif din għandha titħallas flimkien mal-kapparra. Spjega li kirjiet li bdew qabel bidu tas-sena l-ġdida se jitkomplew wara bidu tas-sena d-dieħla u għandhom ċansa Diċembru ta' din is-sena biex jiġu rreġistrati. Żied li l-kuntratti li saru qabel din is-sena u se jintemmu matul din is-sena m'għandhomx jiġu irreġistrati. B'dawn tal-aħħar jiġu rreġistrati biss jekk jiġu mġedda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.